Il-Gvern beda jaħdem fuq il-Marsa Sports Village madwar sena ilu. Il-pjan kien li f'din il-leġislatura il-Gvern ikun għamel proġett sewwi fil-qasam tal-isports u li jinvolvi wkoll it-turiżmu. Imma jirriżulta li ħsieb tal-Gvern kien maħkum minn nuqqas ta' koordinazzjoni bejn dipartimenti differenti bl-awtorità għat-turiżmu ma tkun qatt involuta. Fil-concept drawings tal-proġett sportiv u turistiku hemm post li fih kellha tinbena lokanda, imma llum fl-istess post qed jinbena bus terminus biex jopera bħala park and ride. Qatt mhux magħruf kif f'dan il-kontest ġew ippreparati kuntratti u ftehim li jinkludi art tal-Gvern bla ma qatt tressa ebda tarif fil-Parlament. Jirriżulta li waħda mill-akbar problemi għal dan il-proġett huwa l-atteġġament tal-Gvern li jrid jimponi kundizzjonijiet fuq għaqdiet sportivi fil-Marsa Sports Club. One News huwa infurmat li l-Gvern saħansitra għaddidhom li jekk ma jaċċettawx il-kundizzjonijiet tiegħu mhux ser ikollhom ċans ieħor biex itejbu l-faċilitajiet tagħhom. Kien hemm ukoll għaqdiet li ntalbu jċedu drittijiet fuq l-art li kienu ħadu mingħand il-Gvern stess. B'dan l-atteġġament il-Gvern dawwar lil għaqdiet sportivi kontra dan il-proġett, tant li issa qed jirrifjutaw il-ħsieb oriġinali bil-possibilità li jisfaxxa kollox.